Il-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici kien illiberat mill-akkużi li involontarjament ikkaġuna ġrieħi fuq terza persuna u li involontarjament ikkaġuna ħsara fuq żewġ vetturi. Dan brabta ma' inċident ta' traffiku li kellu Bonnici bil-karozza privata tiegħu fit-3 ta' April li għadda. Fis-seduta ta' traffiku l-Maġistrat Kles Tafraġġ Żammit iddeskrivi dan l-inċident bħala wieħed sfortunat filwaqt li saħqet li l-akkuża ta' sewqan negliġenti fil-konfront tal-Ministru ma ġietx ippruvata. F'kummenti lil One News il-Ministru Bonnici laqas sentenza tal-qorti u sostna li din l-esperjenza se tgħinu jifhem iktar x'hemm bżonn isir fir-riforma tal-qasam tal-ġustizzja fir-rigward tal-akkużat. Jiena naħseb li din kienet esperjenza li minna tallimt ħafna anka jien. Għaliex meta titkellem dwar il-qorti faċli titkellem dwar il-qorti, mek ma tgħix esperjenzi fil-qorti, forsi meta tgħixhom tħares l-affarijiet b'mod differenti. Allura anke meta niġu biex nagħmlu riforma, it-talima li ħadd f'din l-esperjenza ċewe illi l-nies mhumiex numri imma persuni se nġorra miegħi tul is-snin li ġejjin. F'dan il-każ il-Partit Nazzjonalista kien ipprova jagħmel kapital politiku u wara li l-Ministru Bonnici kien beda proċeduri legali kellhom anke jiskużaw ruhom.